Ma jaqtaw xejn il-leaks mill-Partit Nazzjonalista u l-lejla reġa kien ikkonfermat kif it-tarif li kollu One News huwa preċis. Dan huwa xhieda ċara ta' nuqqas taqbil fiħdan il-Partit Nazzjonalista dwar l-istrateġija negattiva u distruttiva li qed imexxu Simon Busuttil u l-Viċi Kap Beppe Fenekadami. Strateġija li jista' jkollha impatt negattiv fuq pajjiżna. Kien fissatejta wara nofsinhar li fil-paġina tagħna fuq Facebook ħabbarna li nhar il-ħadd li ġej kien ser isir mass meeting ieħor tal-Partit Nazzjonalista taħt l-isem ta' protesta. It-tarif kien ikkonfermat madwar 4 sigħat wara meta Simon Busuttil għamel konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament li fiha ħabbar il-mass meeting għal quddiem Pjazza Kastilja. Dan il-mass meeting huwa parti mill-kampanja maqbula fid-29 ta' frar li għadda fid-Dar Ċentrali. Strateġija aggressiva li għandha lan li ddaħħal arja telezzjoni f'pajjiżna għaliex dan huwa l-uniku mod kif il-Partit Nazzjonalista jista' jxekkel il-ħolqien tal-impjiegi u tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna fost oħrajn.